għandi mistoqsija li ila naqra tberren f'moħħi. Forsi nistgħu nitħattu ftit, forsi għandek aktar insight fuqha minni. Huwa evidenti il-payoff x'inhu għal nies li jiddeċiedu li mhux se jkunu monogami li dil-ġimgħa ma' waħda, l-ġimgħa ta' wara ma' oħra, jew n-nisa li jagħmlu jkollhom l-istess arranġament ma' sesswalità tagħhom. Però mhux daqshekk evidenti, forsi mhux daqshekk espliċita. X'inhi il-payoff għal xi ħadd li jagħżel li jkun monogamu? Għanna għedin nassumu li il-fat li mintix monogamu għed għawdi diversità sessuali u freedom sessuali li tħat il-taqa ma' nis differenti tajjeb u ħatibni tip ta' relazzjonijiet sessuali u le u emozjonali għaxan tkellem fuq polyamory ma' nis differenti. Fil-monogamija u batem ukoll il-ċertezza l-sigurta, fehmt il-fat li nemnu, għax ma nafx kemmu vera, li il-marija tiegħi, il-raġel huwa tiegħi, allura bħal donnu għax issa għandna xurkat ma' subajni u nkella xed ngħixu flimkien, m'hemmx tentazzjoni ta' barra u moħħni mistrieħ minn din il-persuna. Issa tistaqsini fuq il-payoff sessuali jew il-payoff fil-relazzjoni? Il-payoff x'inhi in ġenerali. Ġifieri naħseb li żgur għandek raġun li speċta li inti tajt issa la darba aħna għamilna l-kontratt ta' żwieġ mela di mhux se tħares lejn iktar irġiel, forsi nista' nintela u hi għandha obbligata kważi li tibqa' me biex naħseb dan huwa speċta qed tkun qed denial speċta ovvjament li t-tentazzjoni hemmhekk ħatibqa' sewwa. Però il-fat li jena jinduċat li għazel li kun monogamu u dik it-tentazzjoni jgħet jinnega. X'inhi il-payoff tagħha? Naħseb hemm l-illużjoni narġisista li jiena kollox għad il-persuna. Li kultant għalhekk ma nifhmux li koppja jistgħu jkunu kuntenti ma' xulxin imma xorta jkun hemm l-infedeltà. Jisu ma tekun hemm l-infedeltà, il-mistoqsija li jistaqsu ħin kollu hija x'għandi nies, x'mhux qed intik. Sewwa. Bħal donnu hemm xi ħaġa nieqsa fir-relazzjoni jew inkella fil-persuna li qed magħha biex inti għażilt li ma żżommx il-wegħda ta' monogamija, meta fil-verità mhux bil-fors, kultant infedeltà għandha x'taqsam ma' xi ħaġa nieqsa fija jew inkella it-tentazzjoni biex nuża kemm li qed tgħid inti ta' noviltà. Jista' jkun li jiena ħoss ma gawdejx biżejjed lum il-ġurnata raġel ideali nrabbi l-familja u l-flus intihom kollha l-familja. Allura nħoss li ħaqni meta nkun imsiefer immur nagħmel massaġġ. Mbagħad ninduna li s-safra darba kull sitt xhur tiġi, safra fuq xogħol, ma allura darba fix-xahar meta tidħol il-paga ħaqni mmur nagħmel massaġġ għalija. U hemmhekk jekk ħassirta fil-partner ovvjament ħadħossa traduta għax qed ikolli atti sesswali ma' persuna oħra. Però għalija f'dal eżempju qiegħed nisraq xi ħaġa għalija x'tant inħossi li qed ngħix biss għall-familja tiegħi. Dil-famuża ħaqni massaġġ għalija, nagħmel tant għall-familja tiegħi u ma tinweġġa' l-ħadd. Għalkemm dik isa serqa għax m'hemmx l-onestà li jiena npoġġi bieda ngħid ismani. Jien qed inħoss li qed nagħti kollox. Forsi jekk jien ammur nispara darba fix-xahar darba fil-ġimgħa, dik nista' nġibha b'dak il-mod. Il-parti għalija, fimt? U jiena li mistoqsija importanti speċi naħseb li hemm bżonn tiġi studjata ftit. L-ewwel għax l-ewwel għax il-kultura prevalenti, il-narrativa tal-kultura prevalenti iktar edbedna lem mill-monogamija biex mhux fl-infanzja, meta il-ġenituri tagħna kienu f'sożithom u n-nanniet tagħna pereżempju iktar u iktar biex inti tagħmel is-sess wara żwieġ u dak il-persuna li tiżżewweġ tibqa' miegħu speċjal monogamija kienet mistennija. Illum kważi il-monogamija
li inti tagħmel l-istess wara żwieġ hija redikola, speċa meta xagħti jgħid li għandu 19 sena. Llum infatti nitkellmu fuq monogamija modifikata. Fej qabel kopja sabu xulxin, kellhom x'jaqsmu ma' xulxin u baqgħu ma' dik il-persuna sama mitċat minnhom jew it-tnejn. Llum il-ġurnata li tkun ma' persuna waħda fl-istess żmien. Ġifieri mela illum il-ġurnata nafu li persuna jkollha minn tal-inqas bejn 3 u 5 relazzjoni sinifikanti f'ħajjitha. Sewwa. Kultant huma żwiġijiet, meta nitkellmu fuq 3. Allura hemmhekk x'qed ngħidu? Mela jien monogamu ma' dil-mara ħassarna ma jkunx hemm overlap għax inkella ma tixix monogamija. U mbagħad tiltqajt ma' ħadd ieħor u kont monogamu għal dak iż-żmien. Hawn min jgħid li żwieġ iservi 8 snin. Wara 8 snin in-nies iħossu li għandhom jibdlu. Mhux qed ngħid l-ħaġa tajba, mhux qed ngħid li tajjeb jew le, ma dik huwa dik hija l-istatistika. Hemm min jgħid li żwieġ huwa 8 snin għax imbagħad it takes its course u dak huwa average Yes. biex hemm mill-kun 10 mill-kun 2. U partikolarment affaxxinanti għalija din l-istorja din il-mistoqsija dal-għodu tkellimna ftit fuq dak JD Unwin. U JD Unwin fir-riċerka tiegħu u speċna studja 84 soċjetà across fuq medda minn għalija ta' xi 5,000 sena fejra dan il-korrelazzjoni bejn kif tiddiġena la soċjetà u fl-aħħar tisfaxxa fix-xejn u nkella tiġi kolonizzata minn kultura oħra. U ir-rapport ma' sessualità li meta il-soċjetà tiġi aktar libera, aktar sexually liberated, ikun hemm ħafna iktar, mhux ħafna iktar ċans, ġifieri kważi dejjem tiġri li s-soċjetà tiddajjef l-affarijiet li tipproduċi jkunu iktar vakwi, sa l-punt li s-soċjetà speċa titlef il-qafas tal-identità tagħha u b'konsegwenza jew tiġi inerta u tmut. Just like dies a natural death. Jew inkella jkun hemm kultura iktar speċa ġeografikament qriba li għalija li tuħu over, issiba priża. U x'inhi raġuni? Għal x'inhi raġuni? U ma jagħmilx raġuni, u sempliċement u ma jgħidx li hemm kawżalità u jgħid li hemm dil-korrelazzjoni sewwa. Allura għalija li huwa interessanti huwa l-ispeċ ta' issa li nafu minn dan l-istudju li din hija realtà. U naħseb li hemm speċ ta' jien nista' nifhem li l-familja, l-irbit tal-familja huwa qabli l-iktar irbit b'saħħtu li jista' jeżisti u allura da isek pereżempju meta jkollok daw il-fuf tal-kejn. Meta il-qiegħ jibda jitberfel u mbagħad il-bqija biex jikkollassa. U jien nimmaġna li l-familja bħala unit jiena lest imut għat-tifla għas taħsibha ġifieri għas tikkunsidra. U allura dik tagħmilni lest li nagħmel ħafna affarijiet għas-soċjetà tiegħi għax it-tifla tiegħi tgħix dawk is-soċjetà. Meta mbagħad dir-responsabilità jien li jkolli għall-familti ma tibqax hemmhekk, inkun ħafna iktar individwalist, ħafna inqas altruist, eċetera, eċetera, li bħala konsegwenza jfisser li aħna nsiru ħafna iktar il-koeżjoni ta' bejnietna tkun iktar dajfu allura iktar faċli x'ismu. Allura li hija interessanti li speċta aħna li qegħdin aktar ma jmur aktar ikun hawn dan il-libertinaġġ. Għandu jkun hemm effort biex inreġġaw lura ċertu ideat aktar konservattivi u jekk iva kif nistgħu nkunu f'relazzjoni, kif iktar nies jistgħu jkunu f'relazzjonijiet monogami li huma rewarding. Sewa, jiena qiegħed f'relazzjoni monogama bħalma taf li hija rewarding immens u ma kontx nemmen li ħankun f'relazzjoni monogama li hija rewarding immens, jiġri jekk issaqsi li 15-il sena ilu konna impossibbli speċa. Però li sibt ma' Marija hija li qisu iktar ma nista' nitfen l-eruq fil-fond, iktar ma jissemnu daw l-irbit tal-familja, iktar isus anka s-siġra tiegħi bħala individu tista' togħla l fuq u tħossa
sigura biex tħossha ankrata. Fil-psikoloġija jent kemm ħafna fuq attachment li inti l-ewwel 6 snin ta' ħajtek qed titgħallem fuq kif tibbondja ma' dak li jkun u jkun hemm secure attachment. Meta inti tfal ma kibru ġo familja, sa familja tfisser xi tfisser tajjeb mhux forsi raġel mara. Mhux hekk. Fejn daw dal-irbit li tissemmi inti li huwa wkoll containment. Mhux hekk meta inti għandek tfal mhux qed jiġru barra, imma għandhom familja mir-regoli u jħossuhom maħbubin minn dan nies. Meta jikbru mbagħad jistgħu jirrelataw iktar ma' kollegi u ma' partners. Issa meta inti hemm qed nipprova nifhem minn l-aspett psikoloġiku dak li qed tgħid inti, fehmt? Qed nipprova nara qed nagħmel argumenti oħra jistgħu xi nżewġuhom jew le. Meta inti hemm kultura fejn nies huma individwalisti fejn jiena ħadd pjaċir jiena move on, it-tfal iċ-ċans mhux ħajkunu ġo familja. Mhux hekk qed nimmaġina jiena. Allura hemmhekk jista' jkun jaffettwa l-attachment ta' tfal. U meta huma din jikbru, tajjeb, jekk m'hemm ġa żewġ adulti li din joffru dis-sigurtà, huma ħajjikbru ma jafdawx il ħadd ieħor. Huma self-reliant. Self-reliant il-problema tagħha hija li mbagħad ma nkunx hemm ħadd ieħor għax naf li naħseb li ħadd mhux ħajkun hemm għalija. Tajjeb, yes. Following. Issa, ma jfissirx imma li f'soċjetà poliamoruża it-tfal ħadd ma jħossibhom, ġifieri jista' jkun li l-missier u l-omm ma jkunux flimkien, però xorta jagħtu l-imħabba tagħhom. U mbagħad hemm argument ieħor li għandu x'jaqsam ma' tribes ukoll, fejn meta t-tfal kienu tas-soċjetà ma kienux tal-familja, kien hemm iktar fairness. Mela it-tribe fej kulħadd huwa brother and cousin, il-mod kif jgħidu xulxin, tajjeb, għax huma familja waħda. Probabbli la tribe vera brother and cousin. Jista' jkun ukoll. Hemmhekk m'hemmx it-tifel tiegħi bagħtu private school u tiegħek ma jaffordjax, jew it-tifel tiegħi tajtu home tutor u private tutoring u tiegħek ma jaffordjax. Hemmhekk qed ninvestu kollha kemm aħna fl-istess tfal. Sewwa. Allura qed nippulja ir-riżorsi kollha tagħna biex inkabru l-ġenerazzjoni li jmiss kollha flimkien. Sewwa. U hemmhekk hemm is-sens ta' komunità u qed ninvestu bl-istess ammont fuq dawn it-tfal differenti. U probabbli dik qabli dik il-shared burden probabbli taħdem fi gruppi żgħar. Bħalma nimmaġna jaħdem il-komuniżmu. Per eżempju, l-idea tal-komuniżmu naħseb fi gruppi żgħar, jiena pjuttost għextu dal-komuniżmu. Però mbagħad isek meta dik l-idea tibda tidwi fuq numri ikbar, jibdew jiġu problematiċi għalfej għax jekk il-komunità kollha se tuħu ħsiebu t-tifel tiegħi, fuck it, biex ta' ma narax. Mhux inċentiva biex jien ma nuħux ħsiebu t-tifel tiegħi. Social loafing. Għax imbagħad hemm biex ta' hemm ħafna nies, imma jekk imbagħad dat-tifel jispiċċa kulħadd minn għalih bħal meta naħsibha din il-ħaġa dejjem naħseb fuq l-ilma tiegħek tal-klinik. L-ispeċ ta' ir-responsabilità ta' ħadd u responsabilità ta' kulħadd u responsabilità ta' ħadd fl-istess ħin, b'konsegwenza tispiċċa inti għax kien ir-raġel. Għax inti ir-raġel. U speċi naħseb li dik faċli li ħafna li tiġi bitfall. Aktar lilhom il-ġurnata biex nkun fier. Għax inkien nispiċċa narfaw jien. Ili ma nerfa' lil majjiena minn dakinhar li kellna dik il-competition tal-Men of the Year. Sewwa? Minn dakinhar il-messaġġ wasal. Esta. U ma rġejtx irfaj darb'oħra ilma fil-klinik. Proset. Ma jiex nċaqlaq l-ilma. Il-ġurnata emmi għet juħsibu. Għadni ma nafx min u grazzi. U għadek għastaf min. Imma l-ilma jinbidel waħdu. Nirringrazzjaw tal-li tiffaċilitaw il-ħajja ta' dal-moħmera fil-jus. Umbat hemm ukoll speċna il-fatt oġġettiv li meta s-soċjetajiet ikunu nqas monogami, eventwalment biex ta' jisfaċċaw, ġifieri xi ħaġa hemm. Ġifieri it's perhaps socially more desirable li ikun hemm iktar prevalenza ta' monogamija jekk il-kultura tixtieq mhux biss tiġi salvagwardjata u tisopravvixxi imma anke tiffjorixxi. Il-mistoqsija Għaxin ir-restrain allura x'inhi? Il-fatt li you're restraining
Hemm dik l-idea ta' sublimation ta' Freud, ta' sexual sublimation ta' dik il-paper li kien kiteb fuq Da Vinci, I want to say, ċekja waħda sublimation Da Vinci ma najbu, li speċta bidir li Leonardo Da Vinci meta kien żgħar kien assolutament bastard kattiv waħda għalla jiffinger ta' tesu hekk ġifieri. Li mbagħad Da Vinci kien il-paper li kiteb rullo di tamburi, insomma. Anyway, teorija li inti when you restrain yourself, dik l-enerġija sessuali titrasferi Ġata għandek kultura ta' frap jew fap, ma nafx jisimha. No fap. No fap. No fap. No fap. Hija simili ħafna tal-istess filosofija Ta' Freud. ta' min jażel ma jkollux jaqsam u ma jimmasturbax. No fap ma jmasturbax. Pornografija ma jimmasturbax. Nazar. U fil-fatt anka per eżempju il-footballers lejl ta' qabel ma nafx għaliex, ma biex niftakara din il-speċa tradizzjoni li inti lejl ta' qabel ma tagħmelx sess u speċa. Ma dik Forse ma n-nisa tagħhom stess ma jagħmlux stess lejl ta' qabel. Għax meta nisma' fuq il-gazzetti ma nafx fil-futbol imma meta nisma' fuq ħafna mill-lam. Jiġifieri se jkun anke boxers u hekk. X'inhu il-boxers ukoll x'inhu? Tyson jagħmel sess anke ma' referik imma wara. John, in an essay on Leonardo da Vinci, Freud presented the claim that Da Vinci had been an extremely sexually active child who had then sublimated his sexuality into scientific research and art. Forsi di tali finger realtà ta' zettajjen. Possibilità kbira. Però kif jgħataw? Donnu met qed jagħmel argument kontra l-monogamija sa ċertu punt. Le, nasa pjuttost finno, speċta jina għalek iġobni Matthew, u di għalek dejjem Matthew, għaras li għalek, u di għatilek, għalek dejjem meta kont ismak fuq il-radio kont insegwik, għax minkejja li tagħmel l-argument ta' naħa tal-spettrum, u mbagħad ukoll kapaċi tagħmel l-argument ta' naħa l-oħra tal-spettrum, u speċa is-sitwazzjoni tixtarra b'mod oġġettiv u wiesa kemm jista' jkun. You're not beholden to ideology as a human being. But interessanti imma li tkun il-belt u tiltaqa' ma' xaħat konservattiv jgħid li qed tħammeċ il-Malta bil-liberalizmu żejjed l-għandek. Imma tiltaqa' ma' xaħat liberali jgħidlek ma kif sex service u moħħok magħluda sek. Hemmhekk tindu li għamil biex xogħol tajba. Eżatt. Fil-bidu kont noħodha pravi kbira u mur naqri iktar u nfittex iktar. Ġana ngħid tajjeb ma eżammejt kemm jista' jkun. Mhux biex inżomm minnu biex ma. Eżatt. Għax onestament nara valur fit-żewġ tipi ta' relazzjoni, jiġifieri, ħdimt ma' koppji poliamorużi. U l-ammont ta' konverzazzjonijiet li jkollhom fuq ir-rispett, fuq l-ejra, fuq il-boundaries. Koppji monogami jidħlu f'din relazzjoni. Kulħadd iġib l-idea tiegħu ta' x'inhi monogamija. Mbagħad meta xi ħadd minnhom jaqbes il-lajn, ġdiet sfrenat u jibdew jiddiskutuh dak iż-żmien. Meta mbagħad għandek il-guilty party u l-hurt party, laqgħet huma jitkellmu b'mod kif qed nitkellmu aħna bla emozzjoni, taf kif. Allura wieħed qed jiddefendi nnifsi u waħda tiddefendi nnifisha u l-ieħor qed jattakka għax imweġġa. Meta koppja poliamoruża jitkellmu ħafna fuq ma' minn tiltaqa' u inti se tiltaqa' x'inhu okej, x'mhux okej. Li naħseb koppji monogami għandhom ħafna x'jitgħallmu mill-koppji poliamorużi on this regard. Vis-a-vis il-komunikazzjoni. Issa monogamija jena xaġri tweġġani ħafna u naħħaf ħafna koppji hija il-possess fuq is-sesswalità tal-persuna l-oħra. Tajjeb. Ġifieri jiena ikolli abtit sess darba fil-ġimgħa, inti jkollok abtit 3 darbit fil-ġimgħa, imma dejjem jew maġġoranza assoluta il-power jaqa' fuq min għandu l-inqas abtit f'relazzjoni. Fejn għandek xi ħadd jittallab u xi ħadd iħalli jew jaċċetta. U hemmhekk ġieli tiltaqa' ma' koppji fejn mela jiena nagħmel darba fil-ġimgħa u inti għandek bżonn 3 darbiet u jekk naqbek timmasturba waħdek anke bla pornografija ħana raħħa bħala tradiment. U n-nies di kważi jaċċettata fis-soċjetà. Mhux ovvja jekk inti l-mara jew ir-raġel iħossu offis jekk inti timmasturbax. Kif taħseb għandhom jirrikonċiljawha disparità? Diskussjoni twila, fejn inti għandek eżempju koppja li taċċetta li jismani, inti handjob, inti kolli seks, jew isma' tista' timmasturba basta ma jkunx hemm għad-dar.
U jsibu modi jew inkella nifhem ir-responsabilità tiegħi f'relazzjoni monogama u naf li la darba nibda mbagħad jiġini l-aptit, mela nħallik tibda inti imma tittaċċetta tibda dejjem inti. Għax jiena qatt ma jkolli l-aptit biex nibda jien. Ma la darba tibda, jiena rrid miegħi nifsi nifhem. When it's a hard no, isma' llum vera le. Jew inkella jekk ħadd misni tajjeb u ħadd ħsieb ġismi ħajġini l-aptit u hemmhekk ħankompli miegħek. Imma again, it's negotiating u tara x'tista' ċċedi x'ma tistax iċċedi. Mhux kompromess, għax il-kompromess jiena ħisu dejjem ħajbati xi ħadd minnhom. Ma inti tara miegħek innifsek kif tista' teġevola l-relazzjoni.